Iktar minn 250 pazjent diġa gawdew mill-inizjattiva tal-Ministeru tas-Saħħa li dawk li ilhom jistennew iktar minn 6 xhur għall-MRI imorru fil-privat. Hemm ukoll 300 persuna li qed isirulhom l-arranġamenti biex ikunu jistgħu jagħmlu l-MRI fil-privat skont l-inizjattiva mħabbra f'Mejju. B'riżultat ta' dik li qed tissejjaħ bħala Twilight Initiative żiedu bil-kbir l-MRIs li saru f'Mater Dei tul l-aħħar sena. B'din l-inizjattiva radjografi u l-assistenti tagħhom qegħdin jaħdmu f'ħinijiet mhux normali. Din hija inizjattiva li bdiet minn din l-amministrazzjoni bilan li tinżamm il-weda li jonqsu l-listi tas-stennija. L-iskema tal-MRI parti fil-privat u parti f'Mater Dei, kif ukoll parti mill-inizjattiva ta' Twilight fejn il-ħaddiema tagħna stess jaħdmu extra hours wara l-ħin tagħhom. Mixja tajjeb fis-sens fejn qabel kienu qed jagħtu appuntamenti għall-2016, issa minn japplika l-MRI l-appuntamenti jew qed joħroġlu f'Novembru ta' dis-sena tal-2014. Bejn Mejju 2013 u Mejju 2014 kien hemm 13,447 persuna li talbet MRI. Fl-istess perjodu saru 11,949 MRI. Fl-2014 kien hemm 1,683 MRI li saru grazzja l-inizjattiva li permezz tagħha radjografi jaħdmu f'iktar ħinijiet. Id-Dipartiment ta' Radjoloġija qiegħed josserva minn qrib ħafna l-bilanċ bejn id-domanda u n-numru tal-MRIs li jsiru. Fejn id-domanda tkun ikbar minn dak li jista' jsir fl-isptar, jitlu fis-seħħ l-inizjattiva tal-privat u l-ħinijiet żejda. Lan u li żmien tas-stennija ikun ta' 3 xhur.